Kull ma jmur qed joqrob l-appuntament għal kantanta Eliana Gomez Bianco li din is-sena se tirrappreżenta lil pajjiżna fil-Polonja fil-Junior Eurovision Song Contest fl-24 ta' Novembru. Gomez Bianco li għandha 14-il sena se tkanta bil-leħen b'saħħtu tagħha il-kanzunetta We Are More. F'intervista ma' One News, Eliana tispjega li t-tema tal-kanzunetta titratta żgħażagħ. Tajt li żgħażagħ jgħidu dak li jemmnu fih, anke jekk hemm xi wħud li jippruvaw joħonqu l-ispirtu żagħżugħ. Tema tal-kanzunetta hija li aħna żgħażagħ u tfal m'għandniex naqtaw qalbna għal dak li nemmnu, nibqgħu nistinkaw biex dak li rridu nwettqu f'ħajjitna nwettquh. Eliana li għandha l-aspirazzjoni li ssir tabiba bdiet il-karriera mużikali tagħha ta' 6 snin. Bil-quċċata tintlaħaq fl-aħħar xhur wara li rnexxielha taqta' l-frott ta' dak li kienet ilha taħdem għalih u rebħet il-Malta Junior Eurovision Song Contest. Hija qalet li bħalissa dejjem ġmielhom it-tħejjiet dwar il-prestazzjoni tagħha fil-Polonja. Kuljum nagħmlu diska, preparamenti dwar il-se nilbes, se jiġi fuq il-palk, kuljum naħdmu, kuljum naħsbu forsi ndaħlu xi ideat differenti biex nipperfezzjonaw kollox. Wara li raddet ħajr lil poplu Malti u lil daw kollha li qegħdin iħejjuha għal dan l-avveniment, staqsejna lil Eliana x'tixtieq minn din il-kompetizzjoni. Min dejjem inżomm f'moħħi li nagħmel unur il-Malta għax ovvjament huwa pajjiżi nixtieq li l-Maltin ikunu kburin li għażlu lili biex nirrappreżentahom, allura ħanżomm dik f'moħħi biex ikunu kontenti b'dak li aħna wettaqna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.